Naħseb kulħadd semma li Ġwanni huwa assoċjat man-numru 7. Is-7 siġilli u ħafna affarijiet oħra. Però hemm ħaġa li vera li kienet laqtitna ħafna għada sal-lum li fil-Vanġelu insibu is-7 IMs ta' Ġesu. Fejn jagħti d-dikjarazzjoni ċara li hu Alla preżenti, Alla omnixxenti, Alla omnipreżenti. Alla huwa l-ħobs tal-ħajja. Nafu l-event meta temal 5,000 fil-Vanġelu ta' Ġwanni li nistgħu ngħidu wkoll dik il-żewġ ħutiet dik il-naqra ħobs infirxet ma' dawk il-5,000. Hija l-istess il-kelma tiegħu ħadd infirx. Huwa d-dawl tad-dinja. Anzi stess qal, I am the light of the world, jiena d-dawl ta' din id-dinja. Kemm ikollna f'ħajjitna dlamijiet mill-ħajja ta' kuljum, forsi minn affarijiet qal, imma nafu kemm Sidna Ġesu huwa d-dawl ta' dik id-dinja jtina dik il-kuraġġ, anke meta naqraw l-Iskrittura kultant nintaqgħu ma' xi versi li jistgħu jgħinuna u jtuk dik id-dawl fil-ħajja tiegħek. Jiena t-triq, jiena l-verità, jiena l-ħajja. Għamela ċara Alla hawnhekk Ġesu li huwa l-uniku medjatur. M'hemm xajri oħra minn nistgħu mmorru għand il-Missier. Jiena r-rajt tajjeb li jmexxi in-nax tiegħu, il-mitlufin, kemm aħna stess li konna darba fid-dlam, ġabna fid-dawl, ġabarna lura għal warajh. Jiena t-triq, jiena id-bieb tas-saltna tal-Alla fejn jurina biċ-ċar li jifred il-ħażin mit-tajjeb. Jiena l-qawmien u d-dawl fejn jgħidilna wkoll fejn ħalisna mid-dnub u għamilna ħajjin fi Kristu. U li huwa the true vine. Fejn naraw ukoll li huwa dak it-sokk vera, jista' jkun hemm ħafna skuk. U nafu, ngħid għalija naf, pruvajt naqbad skuk oħra, ħoxnin, illi meta pruvajt naqbad ma dak it-sokk, wara ftit waqajt. Imma hemm sokk jismu Ġesu. Illek ma dak it-sokk naqbdu, jaqbad, jaqat u jżommna miegħu. Fejn hawnhekk qed naraw ukoll illi kull min iżomma dan it-sokk joħloq frott sabiħ. Immaġnaw dullija sħiħa illi ovvjament taqsama fi flili. U dawn li semmejna dawn is-7 IMs huma 7 tiflili. Illek naqbadhom dal-flili u naqqadhom tiġi dullija. Ġesu x'qal ukoll illi qisu qabad dawn is-7 tiflili u għaqqadhom. Għallhom hekk lil-Lut. Before Abraham was, I am. U hawnhekk ta' dikjarazzjoni ċara illi tissostni wkoll ma' postijiet oħra fil-Vanġelu fejn jgħid jien u l-Missier ħaġa waħda. U jekk rajtu l-Missieri, jew rajtu lili, rajtu l-Missieri. Nafu biżżejjed kif il-Lut ħadwa bi kbira għax ta' dikjarazzjoni ċara illi iva, Ġesu huwa il-jien hu. Naħseb din id-dikjarazzjoni tant sabiħa illi ngħidha jiena meta qrajta u naħseb bħal smajtu li l-Vanġelu ta' Ġwanni huwa l-Vanġelu ta' twemmin li jresqek iktar li Alla meta qrajthom dawn l-affarijiet vera missulli qalbi u speċjalment meta naqsmu dan il-ħobs u dan l-inbit ifakkarna verament Ġesu minnu x'inhu kapaċi u x'għamel għalina. Meta naraw din is-sovranità tant kbira, tant sabiħa, Alla re, Alla sovran, ħalliq tal-univers. Kull xjentist li studja l-univers, li studjaħ perspettiva li hemm Alla mhux mod ieħor u jara dak il-kobor. Imma niżel minn hemm u fuq ixmar, fuq dak. X'imħabbem mikbar milli bniedem jagħti ħajtu lil ħadd ieħor Ġesu għallimna. Aħseb wara r-re tiegħek jagħti ħajtu għalik. U dan li ħaniċċelebraw f'dan il-mument li nagħtu grazzi l Sidna Ġesu ta' dak il-post tan kbir illi għallimna biżżejjed illi jekk id-dinja tobodkom ftakru li tobod lili l-ewwel imma ħareġ rebbieħ. Amen.